Principal, min se jittajpjalu u jittempralu il-laġa? Ara, dott il-principal tija jinserta b'nidem li ma jħobx ħafna idej babsu u għetifimni. Allura jittajpja jisib min ma jittempra l-lapis ikollu jistennin imullu raxxol. Et nifmek ġez mela allura namlu ġima xitajt biex ma nħallox jistennamlux, eh? U iva, miskinek jew hekk kuljum imur naqra tarġu qatt ma jgħidli xejta. Jesse, tell me this. Dot, yet if I lost it in horse, no John Champion left. No Champion leave, però io non suggerirei. Suggerirei che li tigi le spiserie, o mecca na bella vista generale, ma con una lebda interruzione ta. Un batnarau, Amelia, Amelia. Che mente parla. Hello, madame, che bahna. Buongiorno, eh? Buongiorno. Ho soldo, no, questa tra... Tot. Hai, dice. C'è anche il dico certificato? Sì. Obbligata, me la... Un bacio. E fa più le cose io, eh?
kem jista' jkun imma uħa soħażin jew ta' sol. Soħażin son bona reġa' ta' soltu. Ara, zin, sa se tajfuna. Ara kem sentuha
xitajt jew wix ta' kattin. Ġuża ħares lejja. Aj, ma isma' patri fawn ta' xogħol kemm ko ħatajdu la ħares lejk. Jara kif titkellem dan, mhux intajt! Ara ġuża kosu ngħidli kien iċ-ċensu mhux raġel ħażin. Jina nafu iżjed minn ħadd ieħor il-ċensu jiena. Ara! Kontu daħl il-ġora ma tħattulux rasu mal-ħaj tagħmlu tużi. Aqbu ta' xejn. Ejja faħi! Oh, wieħed tejn! Ejja fa, wieħed tejn! Ejja! Għandek zbal, għandek zbal. Mux għandek zbal, għalek jemmu mrekkundat. Dak mux għandek bisse erta. Dak jera taħna patritora, biex ħadd ma jkun jaf kollox dwaru dawn frekkoni. Esma ġuse, ma jtaħna xejn wara r-realtà. Ras sigrit, jien qed ngħidlek biss dak kien naf jiena. Ċensu barra li jħobb jħun naqra imma ċensu raġel tajjeb. Ma nafx, ma nistax naħlef għalih meta ma jkun xaw, ma nafx ikun qed jagħmel. Tafx naf fi ngħid. Lili. Għadi ma tismani ġdik. Ma duċi fettixni ta'. Kulli kors ma jfittix, ma la fix raġa ta' minnu naqadden i doqodżu għek fittixa naqadden. Ġuża, ġuża. Ġuża forsi f'dan każ, inti għandek tort, eh? Inti għandek tort. Għaliex għandi tort? Intejek, għaliex għandi tort? Ġuża. Ma dekx torqot miha hux. Ma jgħidlek, jaf għalfejn għallek hekka. Ma dekx. Biex hemm xi darba naħdu xi mkien mhux suppost, ħadd ma jgħid biex ewwel għax naqgħu mejna kemm ġirja l-ruwa. Ġuża, ġuża, mhux huq għalli ta'. Mhux huq għalli. Le, mhux huq. Biex Ja ċadina li int, ma! Inti li li qed tgħid ċadina minn, fil-każ ċadina int, no!